Il-kap nazzjonalista Bernard Grech għamel farsa meta l-ewwel qal li l-gvern ikkupjah bil-liġi li ressaq għall-użu responsabbli tal-kannabis imbagħad ħareġ jgħid li kontra. Dan is-sentiment qed jingħat minn nazzjonalisti stess fosthom deputati tal-fazzjoni meqjusa aktar liberali u li tinsab irrabjata li l-kap ċieda l-fazzjoni konservattiva tal-establishment fil-partit. Dan hekk kif wara laqgħa oħra tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista fejn fiha ma kienx hemm qbil finalment għaddiet tal-fazzjoni li tikkontrolla l-kap Bernard Grech. Dan il-fatt li Grech l-ewwel rid il-mertu tal-liġi ġdida fuq parir tal-istrateġista tiegħu Chris Pereġin imbagħad il-ġimgħa flaxija ħareġ kontrija innutaħ il-Partit Laburista u anke s-sit Lovin Malta f'artiklu li fih espona iżjed il-firdiet fil-partit ta' Bernard Grech. Imbagħad kien hemm laqda relief dik favur l-użu responsabbli tal-kannabis li talbet lil Bernard Grech jispjega għaliex irid jibqa' jibgħat il-ħabs nies mhux vjolenti waqt li jiffaċilita s-suq illegali tad-droga. Laqda relief fakret fil-każ ta' Daniel Holmes li kien weħel il-ħabs meta dejjem sostna li l-5 pjanti tal-kannabis li nqabad bihom kienu għall-użu personali tiegħu. Iżda dak iż-żmien fl-2011 il-liġi kienet differenti. U ta' dispjaċir li l-attitudni ħarxa tibqa' tigwida l-politika tal-Partit Nazzjonalista sostniet laqda relief. Intant l-għada li ħareġ qatta biċċiet il-liġi proposta Bernard Grech mar fuq ir-radju tiegħu jipprova jiġġustifika lilu nnifsu għaliex ma ħassx sehem fil-proċess ta' konsultazzjoni dwar il-liġi tal-kannabis. Il-gvern riedna illi aħna ngħidu l-pożizzjoni tagħna fi żmien tal-konsultazzjoni aħna edna li aħna rridu nisimgħu. Madankollu fl-aħħar ġimgħat Bernard Grech kien qabad ma jafx affarijiet bażiċi bħal fatt li kienet ippubblikata white paper diversi xhur ilu fuq is-suġġett. Mhux kif għamel dak gvern rigward il-kannabis laqqas white paper ma ħareġ. Id-dikjarazzjonijiet ta' Grech l-ewwel favur u issa kontra ma żammewx lid-deputati li fil-miftuħ tkellmu kontra r-riforma fosthom il-Viċi Kap David Aġus u d-deputati Chris Said u Marija De Guara. B'attakki li jagħmel fuq kandidati tiegħu stess dwar minu favur l-abort, Bernard Grech jipprova jpaċi mad-deputati tiegħu li huma kontra r-riforma fil-liġi tal-kannabis, manuvri li xorta waħda fallewlu u spiċċa jerġa' jbiddel il-verżjoni u f'daqqa waħda idur kontra r-riforma. F'istqarrija l-Partit Laburista qal li l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista hi sintomatika ta' partit b'kap fi kriżi mingħajr ebda sens ta' tmexxija. Il-Partit Laburista qal id-dibattitu dwar il-liġi tal-kannabis issa jsir fil-Parlament u l-bżonn ta' din ir-riforma ikompli jkun spjegat fid-dettall